fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħut l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum is-26 ta' Settembru tista' ssejr it-tifkira ta' San Kuzma u San Damjan. Ħanisimgħu ftit fuq ħajjithom. M'hemm ebda tarif dwar San Kuzma u San Damjan ħlief isimhom imma jingħad li kienu tobba u ikkuraw il-morda bl-aħlas f'Ċiro fis-Sirja u waslu ħafna minnhom għand Kristu. Ħadu l-martirju taħt l-Imperatur Dioklezjanu madwar is-sena 300. Ejjew nitolbu eżisħuti bl-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ martri, nafu żgur li jeżistew li kienu martri u hekk nitolbu mod speċjali llum peress li kienu tobba, nitolbu għat-tobba kollha u għal dawk kollha li jaħdmu mal-marit jew mal-anzjan jew ma' dak li għaddej minn xi mument diffiċli fil-ħajja biex eżisħuti din il-biċċa xogħol li mhijiex faċli u x'hekk it-tobba u dawk kollha li jaħdmu mal-marit jew ma' dak li b'xi mod jew ieħor għaddej minn mument diffiċli tal-ħajja jaraw fil-marit lil Ġesu stess u dak li jagħmlu miegħu iqisuhom qed jagħmluh ma' Ġesu stess. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija eżisħuti billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Int kollok tiba il-qajt il-foqra u l-midinbejn Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil-nedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabbtek u wieġeb għalija Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Ġużi Xwiereb. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-qaddis immartri Kuzma u Damjan. Aħna nfaħħru l-kobor tiegħek Mulej għax bi providenza li ma bħala intajthom il-glorja tas-sema u lilna dejjem tibatinna l-għajnuna tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb ta' Kohelet, offruwa tal-fruwat jgħid Kohelet, offruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Xiqli għandu il-bniedem mit-taħbit tiegħu kollu li jġarrab taħt ix-xemx. Ġenerazzjoni tmur u oħra tiġi, imma l-art tibqa' għal dejjem. Ix-xemx titla, ix-xemx tinżel u taġġel lejn mnejn titla. Jonfoħ ir-riħ lejn in-nofsinhar u lejn it-tramuntana jdur u jerġa' lura lejn it-tidwir tiegħu. Ix-xmajjar kollha lejn il-baħar jiġru, iżda ma jimtalix il-baħar bihom. Mnejn ikunu bdew il-mixja tagħhom l-hemmhekk ix-xmajjar jerġgħu imorru. Kollox fih it-taħbit tiegħu u dan il-bniedem ma jasarx li jfissru. L-għajn ma tixbax tara u ma timtela qatt bis-smieħ il-widna. Dak li ġa sar u dak li għad isir. Li ġara huwa dak li għad jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid ara din ħaġa ġdida. Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. La dak li sar qabilna ma niftakru, lanqas niftakru dak li jsir warajna. Il-kelma tal-Mulej. Mulej int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Mulej int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int traġġal bnedmin lejn it-trapp u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin.
1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Mulej, int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħulma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jidbil u jinxef. Mulej, int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal, dur lejna mulej kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Mulej, int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tiba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha, ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Siedna, wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Mulej, inti kont għalina kien minn nisel għal nisel. Alleluja, alleluja, alleluja. Jina u it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu f'widnejn Erodi it-Tetrarka u beda jitħasseb għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal li l-Ġwanni qtajtlu rasu, mela minu dan li fuq qiegħed nisma' dan kollu u beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb il-kol kemm aħna xi darba jew oħra smajna xi ngħad li tagħmel l-ostrich u x'hekk jew in-nama naħseb jgħidula bil-Malti minn ex-ċert. Jien għad li dejjem meta tħossha mrokkna mill-għadu biex niftehmu ma tistax taħrab, jgħidu li tgħadda srasa ġol ramel għaliex jekk il-għadu ma tkunx tara ħej, taħseb laqqas ma jkun jista' jara. Issa jien x'tagħmel l-ostrich ma nafx. Forsi vera x'aktar xmejx dil ħaġa. Però aħna l-bnedmin nagħmlu hekk ta'. Aħna l-bnedmin nagħtsu rasna ġol ramel u nippretendu u ngħixu bħalli kieku u x'hekk. Dak li huwa evidenti ma jeżistejx. Waħda mill-affarijiet li nagħmlu hekk eżisħut hija żmien. Il-valur ta' żmien li żmien jgħaddi u jgħaddi fuq kulħadd u filli tkun tifel u filli ssir żagħżugħ jew żagħżugħa u x'hekk u filli mezzeta u filli tixjieħ. U l-ħajja twila jew qasira tgħaddi bla ma taf kif. U ħafna drabi l-bniedem jgħadda rasu ġol ramel u dan jinsieħ u warbu u jinsa l-messaġġ qawwi li fih li dak li tan id-dinja jrid jgħaddi. U kemm għandna bżonn nkunu għaqlejn eżisħuti. U kemm għandna bżonn iż-żmien nivvalorizzaw u nużawh tajjeb eżisħuti. Il-kittieb tal-ktieb ta' Oħelet li ġiet riwejt xi drabi lil Salamun u x'hekk. Għadda minna din l-esperjenza u x'ħengawda d-dinja kemm felaħ. Ħareġ b'din is-sentenza li baqgħet magħrufa għalih, ofruha tal-fruwat, jgħid Oħelet, ofruha tal-fruwat kollox ofruha. Kollox jgħaddi. Dak li torbot qalbek miegħu f'din id-dinja miskin int għax illum jew għada jew jispiċċaw jew tispiċċa int. U x'hekk eżisħuti. U kif tkun irbat qalbek ma dak li ta' din id-dinja tispiċċa mhux biss bix-xejn, ma tispiċċa b'vojt kbir f'qalbek. Oħelet m'għandux ir-risposta kollha quddiem il-mistoqsijiet tal-ħajja,
għandu mistoqsija importanti ħafna u xek. X'in il-valur tal-ħajja tal-bniedem? Fejn titwassal din il-ħajja? Dan iż-żmien li l-mulej jislifna fuq l-art, x'valur fih? U dan jieħodna s-Salm 59 u xek li jgħallimna u jgħidilna xi ħaġa, il-vers 12 jgħidilna xi ħaġa sabiħa immens. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Eżis ħuti, din mistoqsija importanti ħafna rridu nagħmlu llum. Iż-żmien kif qed ngħixuh. San George Preka kien iħobb jgħid: min għandu żmien ma jistenni żmien għax Alla jaf kemm fadal żmien, u dak li għandek tagħmel, it-tajjeb li għandek tagħmel issa u l-ħażin li rridu nieqfu nagħmluh minn issa jeħtieġ inwaħħlu moħħna hemm u x'hekk. Għaliex min għandu żmien ma jistenniex żmien. Eżis ħut il-messaġġ tal-kelma tal-Alla illum kemm hu qawwi, kemm hu sabiħ, kemm jenna u jiftħilna għajnejna, kemm ifakkarna f'parti oħra tal-Vanġelu u x'hekk tiftakruha żgur, parti sabiħa immens ta' dak il-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat, niżlet ix-xita qamu l-irwiefen u ġew il-widien u d-dar tiegħu ma ġġarfitx għax kienet miblija fuq il-blat, imma il-bniedem jista' jkun bniedem iblaħ li jibni daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita qamu l-irwiefen ġew il-widien u d-dar iġġarfet, u dik id-dar mhix dar tal-ġebel, dik hija ħajti u ħajtek eżis ħuti. U bħal eżempju ta' dan, il-kelma tal-Alla semmilna lill-Erodi it-tetrarka fl-Evanġelju tal-lum. Erodi li qatel il-Ġwanni l-Battista, Erodi li kien qed jgħix ħajja ta' din id-dinja, Erodi li l-kuxjenza kienet qiegħda tħabbtu baqgħet tħabbtu għax qatel lil Ġwanni l-Battista mingħajr l-ebda ħtija għax kien jiftaħlu għajnejh eżis ħuti. U għalhekk kif jgħid il-Malti d-dnub ma jorqodx. Kemm għandu bżonn jiftaħ għajnejh il-bniedem, kemm għandna bżonn niftħu għajnejna aħna. Jekk nagħmel xi ħaġa ħażina, jekk nagħmel azzjoni ħażina l-proxmu, jekk nibgħat ittra anonima li tkisser familja, nagħmel xi ħaġa kienet li kienet forsi ħadd ma sar jaf, però hemm tnejn li jkunu jafu dejjem, tafu min huma? Alla u jien. Jien ukoll inkun naf. U x'ħen immit rasi fuq l-imħadda. Il-kuxjenza tħabbatni ta'. Mhux ta' b'xejn jingħad li kuxjenza nadifa il-iktar imħadda radba li u xekk norqdu tajjeb fuqha u xekk eżis ħuti. Għalhekk illum ejjew eżis ħuti kull wieħed waħda minna nirriflettu fuq kif qed ngħixu żmien li Alla tagħna. Ejjew niftakru li żmien mhuwiex għal dejjem. Li żmien waqa' sejr pjuttost. Li żmien jgħaddi. U għad irridu nidru quddiem Alla u nagħtu kont ta' żmien ta' kif għexnieh. Kemm għexnieh b'ġenerożità, kemm ħsibna fil-ħtiġijiet tagħna, ħdimna, ma ħsibna wkoll f'ħadd ieħor. Fittixna li ngħinu lil ħadd ieħor, kemm evitajna l-ħażejn, kemm u xekk eżis ħuti għażilna dak li jrid Alla minna u warrabna dak li Alla ma jridx minna. Ejjew eżis ħuti nitolbuh bil-qalb il-mulej illum fil-festa ta' San Kozma u San Damjan. Hekk jaxquni jiena l-martri. Tant ħabbewh il-mulej li għalihom xemma baqa' jiswa ta' din id-dinja laqqas ħajjithom mix-xajta ta'. Dawn kienu tobba li jgħinu l-foqra bħelithom kollha b'xejn u xekk. U l-mulej fl-aħħar talabhom l-akbar ħanejdu hekk l-iktar ħaġa għażiża l-għandna l-ħajja u xekk u taw ħajjithom biex taw xhieda l-fidi nisranija. Il-mulej lienna ma jitlobniex sagrifiċċji daqshekk kbar ta'. Taf x'jitlobna? Is-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum biex ngħixu ta' nsara veri, biex ngħixu l-imħabba, biex inwarbu l-egoizmu tagħna u ngħixu dak li hu l-iktar sabiħ fil-ħajja. L-imħabba, l-umiltà, ir-rispett, il-maħfra, li nitolbu maħfra u li naħfru. Dak li jrid minna l-mulej u ta' dan għad jitlobna kont. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa.
aħna u niftakru fix-xhieda li tawa l-Kristu il-qaddisin martri San Kozma u San Damjan. Nitolbu l-Alla l-grazzja tal-għajnuna tiegħu biex nibqgħu dejjem sħaħ fil-fidi u fl-emir it-tajjeb. Wettaq Mulej il-Knisja tiegħek, mexxija u ħarisa mad-dinja kollha minn kull tiġrejb tal-ħżiena nitolbu. Għamel it-tiġrejb u l-persekuzzjonijiet li qegħdin isofru xi wħud minn ħutna minħabba f'ismek ikunu għajn ta' barka u sliem għall-Knisja kollha nitolbu. Bijet mid-dinja kull sura ta' moħħrija, tiġrejb, persekuzzjoni u firda biex il-bnedmin jgħixu fl-imkien fis-sliem bħal aħwa nitolbu. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena d-dawl u s-sliem lil ħuna Ġużej li għalih qed nofru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha, mod speċjali lil dawk ħutna li m'għandhom il-ħadd min jitlob għalihom nitolbu. Għatina l-grazzja li nibqgħu dejjem fidili għat-tagħlim tal-Knisja tiegħek minkejja kull tfixkejl u tiġrejb li nistgħu niltaqgħu miegħu nitolbu. Eżis ħut il-jum il-ħamejs ma ninsew qatt dan il-jum speċjali li fih Ġesu tagħna l-Ewkaristija l-Quddiesa. Ngħidulu grazzi minn qalbna u nitolbu għas-saċerdoti li permezz tagħhom l-Ewkaristija possibbli għalhekk tawhomna l-Mulej. Nitolbu għas-saċerdoti, għal-reliġjużi u għal-missjonarji biex il-Mulej jqaddishom u jressaqhom leħ u jgħinhom ħalli ikunu ta' bilħaq ta' dawl li jirriflettu d-dawl ta' Ġesu u xek. Nitolbu għal-vokazzjonijiet f'pajjiżna u fid-dinja kollha u eżisuti nitolbu għal-familji għax huwa fil-familja li titnissel il-vokazzjoni. Nitolbu għal-familji kollha biex il-Mulej jkun preżenti fihom u jkompli isaħħaħ l-imħabba fil-familji kollha. Ħaniqfu ftit momenti fi skietek bħal dejjem lilkom eżis ħutna li segwu dil-quddiesa mod speċjali jintkom li ma tistgħux forsi tmorru l-Knisja, ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, jintkom eżis ħutna kollha li tieħdu ħsieb il-marejt, l-anzjan, il-batut. Intkom li tlabtuna nitolbu għalikom u intkom eżis ħutna li għaddi jimmi xi mument jibes tal-ħajja, xi mument mudlam, għamlu kuraġġ, il-Mulej magħkom, aħna nitolbu għalikom u jalla l-Mulej jipprovdilkom min jissapportjakom u jenkom. Ħaniqfu ftit fiskiet nil-Mulej nofrulu t-talba tagħna minn l-om tagħna tas-sema Marija. Mulej Alla li tista' kollox, kif li moddi jintajt il-qawwa lil martri tiegħek biex iżommu sħiħ sat-tixrid ta' demmhom, ħajjibqgħu fidili lejk, wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li fi żminijietna qed iġarbu l-biża', il-qtieħ il-qalb, it-tiġrejb u l-persekuzzjoni minħabba l-fedeltà tagħhom lejk, lejn il-Knisja u lejn it-tagħlim tagħha bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej il-żoliti u dnub tiegħi neħdili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej b'tifkira tal-mewt għażiża
tal-qaddis immartri tiegħek Kozma u Damjan, se noffrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek sa bit-tixrejt ta' demna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-martri tiegħek San Kozma u San Damjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek ta' raġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Ġużi Xwiereb. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Kozma u San Damjan bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fiha inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejq. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Il-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Kristu, u għajar
ħanajdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna dil-grazzja tan kbira li jagħtina l-mulej. Nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Ħares fina mulej, id-don li tajtna u għamel li niksbu s-salvazzjoni u s-sliem bitqarbina li tajtna il-grazzja namlu fit-tifkira tal-martri San Kozma u San Damjan bi Kristu siedna. Ħanajdu issa 3 Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom Jeżisħutejjek għal pajjiżna għal Maltin u l-Awġin kollha biex il-mulejjek ressaqna leħ u biex għallimna mill-ġdejt ir-rispett u l-imħabba lejn xulxejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalli f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna